La lix, l-lum jaj għandi professur Evaris Bartolo. Evaris Bartolo, minu? Raġel ta' 71 sena, nalaq dejjem zmieni safenna fl-14 Ottubru, twellit fl-1952. Twellit il-mellieħa u għalkemm ilni liħriġ mill-mellieħa ta' minn meta kelli 25 sena. U anke qabel fil-fatt. Imma il-mellieħa qatt ma ħarġet minni fl-istess ħin minnix lest, speċjalment meta kont fil-politika ngħix fil-mellieħa għax kelli bżonn l-ispazju tiegħi u naf li politiċi li jkunu fir-raħal li jservu ma jibqalhomx ħajja privata u jien naħseb li ħajja personali importanti anke naħseb jekk tkun persuna pubblika importanti li jkollok ħajja personali u privata li jekk ma jkollokx hekk issir karikatura kompletament pubblika. U jiena rrid inkun persuna li rrid ngħix ħajti, jekk ma rridx immur qudies ma mmurx qudies, jekk ma rridx nitqarbi ma nitqarbix, jekk u naf li kont fraħal fejn kulħadd tassa fuq hekk il-ħin kollu u ma rridx inkun priġunier kissa jkun tal-oħrajn. Dik jiġifieri Evaris Bartolo wieħed li jipprova ma jkunx priġunier tal-oħrajn. Mhux biqsu ħadd jew biqżies imma biex inti tkun inti. Jiena jinħoss li waħda mill-aktar drittijiet umani importanti, id-dritt li inti tkun int bla ma tweġġel il-ħadd ieħor, bla ma int periklu għal ħadd ieħor. Jekk biex inkun jien irrid nagħmellek il-ħsara, irrid nistaqsi lili nnifsi għaliex għandi nkun jien b'mod li nagħmellek il-ħsara. Nħobb insajjar ħafna u hekk nipprepara affarijiet u nieħu gost inlaqqa n-nies u niklu xi ħaġa flimkien, ma nafx insuq u mwerwer li nsuq u ġili nħossni daqsxejn beżan f'karozza. Jien dejjem norbota ma nafx jekk hux bl-iskuża ma' inċident li kelli meta kelli 16-il sena. Niftakar dak iż-żmien Patri Dionysio Mintov kien qed jiftaħ il-laboratorju tal-paċi, jiena kont qribu ħafna x'kien jgħallimni ir-reliġjon fis-sixth form dak iż-żmien is-sixth form tal-liċeo u grat ħafna lejn Patri Dionysio Mintov għax fetaħ li dinja ġdida kif ċert li fetaħ il-żgħażagħ oħrajn, imma permezz tiegħu ta' fin skoprejt nies bħal Danilo Dolci, bħal Martin Luther King, bħal Mahatma Gandhi u niftakarna kien laqqana ma' realtà qawwija ħafna ħadna naraw il-forka il-ħabs. Dak iż-żmien kienet għataw is-sentenza tal-mewt. X'aħna niftakru li l-pjena kapitali għaw tneħħiet jekk min issir żball minn għalija f'xi-1972 jekk min issir żball. Allura kien jiftħilna orizzonti ġodda u konna morna najrnu ħalfar u dik il-ġurnata kellna logħba futbol li ridna nlaħqu. U min kien qed isuq kontra l-liġi ovvjament għaliex kien student magħna. Giovan sejrin xkanati biex nilħu il-bidu tal-logħba biex nilagħbu u nqlibna bis-serjetà. Nqlibna u tgarbet ta' darbiet il-karozza. U all right, ħadd ma miet, il-driver weġġa x'barax ħafna jdejh, imma minn dak iż-żmien bqajt imwerwer. Allura ma nafx insuq u qatt ma kelli x-xewqa nsuq ħlief l-static bike u tricycle u il-bumping cars. Il-bumping cars dak nieħu gost jiġifieri ġilli sifer. Jittiħu riskju ma kalkulat. Adulti nilabu isna tfal fil-bumping cars għaw f'xi fanfe. L-għalix tijak? Ippruvajt naħseb li minna ta' zaħira li kolli skopa għala nax. Minna ta' zaħira kont involut ħafna ma' tfal oħrajn bieċa kbir aħna l-mellieħa għaddit reliġjużi kellek jew għaddit sportivi. Kont involut ħafna fihom. Allura minna ta' zaħira kienu jgħidu li biex ngħallem l-oħrajn. Minna ta' zaħira kont naqra kont nimmaġina ħafna affarijiet, jiġifieri jiena kelli xorti li l-papa tiegħi kien teacher allura kellna librerija d-dar u kien ħeġġiġna biex naqraw u biex tiskopri affarijiet u peress li ħafna mill-kodba kienu dwar pajjiżi oħra. Inti tibda timmaġina jien naf li jekk ġie s-sibt filgħodu u se noħorġu nilagħbu fl-għelieqi li ħan iskopri kif skopri għax kellna il-Discovery, kellna magazzin jismu Discovery u minn għalija kien hemm ieħor jismu Knowledge. U allura pereżempju kienu jitkellmu fuq li sabu dajsa
tal-Vikingi ximkien l-Ingilterra. U jiena kont nipretendi li l-mellieħa taħt il-ħarruba kek inħafru insibu xi dajsa tal-Vikingi. Tal-Viking. Mentri hija ħasra kieku spjegawna tajjeb għalkemm irrid ngħid li kienu jgħidulna diġà li kien hemm il-fdalijiet ta' xwini Rumani minn żmien kbir u aħna bħala tfal niftakar mellejn dak iż-żmien qed nitkellem fis-snin 50 u din baqgħet naħseb sa snin probabbli anke ħafna wara il-leġenda għax hija leġenda li Salluqa penġa l-Madonna tal-Mellieħa u meta ġie ma' San Pawl għaliex aħna konna ngħidu li dak ġie l-għadira u mhux veru l-gżejjer ta' San Pawl din kienet xi ħaġa li ta' San Pawl u tal-Mellieħa ma jaqblux bejniethom. Allura dik kienet importanti ħafna li ngħidu li kien ta' Salluqa. U dejjem ippruvajt infittex skop. L-edukazzjoni dejjem kienet toġobni anke biex nipprattika, mhux sempliċement biex naħseb dwarha. Il-politika, però qatt ma immaġinajt li se nidħol fil-Parlament. Ġifieri, jien ma nafx bliema ħsieb ta' jien naf ta' 22 sena li toġra, naħseb li se nbiddel id-dinja. Ngħid kemm biddilt minn dik id-dinja, naf kemm biddilt minn innifsi, ħseb ara kemm biddilt mid-dinja. U ma kellix ħsieb li se nagħmel xi ħajja fl-istituzzjonijiet, jiġu ma nafx kif kont se nbiddel għad-dinja, imma spiċċajt għamilta. Għamilta aktar kmieni mbagħad milli ħsieb għax meta kont żagħżugħ kont involut ħafna dejjem fi gruppi kontra. Daqsxejn gruppi ta' ribelli, ta' ribellioni. Jiena r-ribellioni tiegħi ġrat. Kont attiv ħafna fl-Azzjoni Kattolika. U konna kenna fejn niltaqgħu ħlief bis-sagrifiċċju ta' Assis Dumo Sede Bono, nsellimlu minnaw, li kien jom fuq il-ftit flus li kellu fuq it-tfal, jixtrina l-affarijiet. U niftakar dak iż-żmien il-kappellan tal-ġurnata kien beda jiġbor il-flus biex il-Knisja tal-Mellieħa jkollha l-skulturi u l-affarijiet oħra għax deka bniet fil-1880 bil-flus ta' raħal fqir u għall-inqas bnewa mhix kompluta kollha, imma ma kienx sar finar fija u skulturi kuri tiġbor il-flus biex jagħmel dan. U jiena kont ħadta kbira. Qed isir il-Konċilju Vatikan it-tieni. Il-Knisja qed tiġġedded. Il-Knisja tkun il-Knisja tan-nies tad-demm u l-laħam mhux tal-ġebel u tal-istatwi. U aħna ħanonfqu flus fuq hekk. U l-Mellieħa kienet toħroġ fulijiet għadu joħroġ sallum, kont nikteb fih, u għadni nikteb fih sallum. Ismu l-Mellieħa. U jiena ktibt artiklu li fih qed tisma' dan għalfejn ħanonfqu l-flus fuq il-ġebel. Mhux aħjar nonfqu fuq il-żgħażagħ biex aħna jkollna fejn niltaqgħu u l-kappellan jiftaħ ċentru parrokjali u jkun hemm faċilitajiet fejn jiltaqgħu iż-żgħażagħ. U minflok fuq il-ġebel u ktibtu dal-artiklu tajtu l-editur, dal-baqjat ma' tfal nilab Żmien kellek 16-17. Xaħġek. U ġi għall-isma da musa nipublikaw ta' għalli qawwi, għalli qisu ta' Mintoff, għetlu jiena Mintoff, ma nafx jikteb. Għetlu jiena murabbi familja fejn aħna l-Mintoff, demonju xi ta' naraw, għax familja speċi pjuttost konservattiva, nazzjonalista, George Borċ-Olivier biex l-ewwel darba li ġi d-dar, dak iż-żmien mexxej tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. U għetlu għax ma tagħmilix, għetlu ma m'għandix raġun, għalli le mhux m'għandix raġun, u għax jiena kwotajt anke dokumenti tal-Konċilju Vatikan it-tieni. Fil-artiklu. Għalli ma s-sadak, u mbagħad jiena dort fuq ħabib tiegħi, għetlu isma' tix nagħmlu biċċa xogħol. Għetlu nistampawh u nqasmuh fir-raħal. Allura stampajnieh bil-ġestitnel, ma nafx fejn sibniha, ma minix ċert fejn, il-ħabib tiegħi probabbli jiftakar, kienu mbagħad laħaq sint kull Mellieħa San Mivella, u morna barra l-Knisja nistennew in-nies ħarġin mill-qudies u tuhom kopja. Dik kienet naħseb waħda L-ewwel qatt ta' ribellion. Break. Mbagħad niftakar kienu ppruvaw ħajruni ninvolvi ruħi fil-politika, dak iż-żmien kien ġie il-Perit Carmelino Spiteri, kien fil-Partit Nazzjonalista kien ħabib tal-familja. Għalli inti naħseb tajjeb għall-politika biex l-lesti inizjattivi bħalla. Għatlu ma mhux se noqgħod nidħol niġi fil-kumitat u hekk. U mor darba u dawn bir-raġun kollu ta' ma rridx inkun kiesa u super f'ngħajda, ħedha diskutew kif se jagħmlu fenkata l-armiet.
Mhm. U għetlu smetlu, frankat naħobni kolli ġifiri, għetlu ma frankament musen għat nattendi laqat Kien fuq il-flik. fil-politika, għetlu kieku affarijiet fil-politika. U mbagħad bil-mod meta mort l-università, l-istess kont fi gruppi, ma kontx la fil-Partit Nazzjonalista, għas fil-Partit Laburistanzi. Kont fi xirka ġustizja soċjali, Mhm. u dak iż-żmien ġili kritikajna affarijiet li kienu qed jiġru fil-pajjiż bil-Gvern Laburista, Okay. affarijiet ta' violenza, affarijiet fejn darilna li mhux qed ikun soċjalista. Allura dak jiena dejjem nipprova l-inqas hekk naħseb dwar innifsi li l-affarijiet li nagħmilhom bażla, mhux għax tradizzjonalment hekk, jiġifieri jien ma nemminx li l-ħsibijiet tagħna għandna nirtuhom bħal kuljum jew għax ħabba fejt wiliet jew ħabba parti. jew ta' dem mela aħna qed nagħmlu l-mazzit. Min ikramel il-mazzit għandek bżonn id-dem u tajt xina d-demmi għandu xaqsam. Aħseb, għażel, jista' jkun li tagħżel li tibqa' fejn tradizzjonalment ġej minn dak l-ambjent. Imminti tista' tagħżel li tagħmel u jiena għażilt li naqsam ix-xmara, speċi u fil U kif ħadu għan madwarek il-familja tiegħek? Tajt li kienu nazzjonalisti sal-punt li jiġi Borċoli bid-dar tagħkom issa. Kwataw, kienu kburin bija li l-ewwel wieħed tal-familja li mort l-università u dak iż-żmien kien ilu ma jidħolx ħadd l-università mill-mellieħa snin twal. Snin twal. Allora kienu kburin bija, imma minn allora kienu kwatati li kont imqareb u li kont wis rebellious. Biżejjed ngħidlek li aħna darba organizzajna, okkupajna l-uffiċċju tal-Kunsill Rappreżentattiv tal-Istudenti. Ma rridux jagħtuna kamra fejn niltaqgħu u dħalnielhom bil-lejl u okkupajnieh u kienet national news minħabba li dak iż-żmien kienet qed issir l-okkupazzjoni ta' Xandir Malta. U fil-fatt kien hemm min kiteb li dan huwa parti mill-pjan ta' Gvern Laburista ta' Mintoff ta' dak iż-żmien li jieħu over ix-Xandir, u mbagħad jieħu over il-Banek, u mbagħad jieħu over l-Università. Tantu veru, Prim-Ministru Mintoff kien bat il-Dr. Carmenu Sudbonici l-ewwel darba li tajt miegħu jien biex jinnegozja magħna biex nispiċċaw għall-okkupazzjoni għax ma rridx li. Għax kien tidher ħażina fuq. Ekku. U niftakar li fl-uffiċċju fejn għadu llum tal-Kunsill tal-Istudenti, Dr. Carmenu Sudbonici fil-kamra l-oħra u nitkellmu mit-twieqi. Okay. U niftakar dan ir-raġel kwiet sot għalli issa nkellimhom biex jagħtukom kamra, għalli missa spiċċaw għaddi, għalli għax qed tagħmlu n-nasar. Qedlu smetlu għajt li Prim Ministru Mintoff bħala preżunzjoni, qedlu li huwa għandu li xustijaw xi ġiret, aħna għandna li xustan. U jħallina, aħna ma nindaħlu lux. Minn dejjem kont assertiv, fix-xejn tkun hekk assertiv b'dal-mod. Imma mhux assertiv faċilità, jiġifieri għax jiena bniedem timidu. Jiena oraj pubbliku kont fix-Xandir eventwalment, ma jiena bniedem pjuttost Imma biex tkellem biex ħadd dik l-istess dak il-mod. Għax jekk nemmen xi ħaġa mbagħad nagħmilha. Jisu l-passjoni tik il-konfidenza li jekk taf li dak li qed tagħmel tiġġieled tat-tajjeb. Ħadd iġġieldu. U jien l-iktar li u hemmhekk fejn irid noqgħod attent għax ġieli nitlef il-bilanċ. Fejn nara l-bullying. Ġifieri għan ġieli kont f'mumenti fejn nkun nirreaġixxejt b'mod qawwi ħafna għax dik il-persuna tkun għamlet ta' bulli. Mhux bil-fors miegħi. Jista' jkun ta' bulli ma' ħadd ieħor. Għana ngħid le. Jiġifieri jekk xi ħadd nista' ngħidha llum għax mhux se nkun f'mumenti oħrajn bħal dawn. Jekk xi ħadd irid iżarmani, jitkellem fuq storja umana li għandha x'taqsam miegħu. Niftakarni darba deħlina ma nsemmix ismijiet ħalli l-protezzjoni tal-persuna. Niftakar darba deħlin kont fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament fejn inti hemmhekk tibgħat tal-uffiċjali tal-Gvern u saqsihom konna fl-oppożizzjoni u saqsihom affarijiet ibsa dwarhom u kelli diġà ippreparat se nsaqsih il-persuna. U kombinazzjoni tħallna deħlin il-Parlament l-antik, il-belt ta' Pjazza San Giorgio, flimkien. U għetlu kif int. U għalli mkisser, għalli għax it-tifla għanda kanser. U ngħidlek il-verità, tħalta għallaqa u
għaddiju interess pubbliku, għaddiju dmiri biex bħala parlamentari nħuħsib. Issa għamilt sewa. Għalaj su l-aspettu manħa over mekku. Ġiviri jena jek trid imma mbagħad jekk trid tifferoċjani u tista' tkun u b'din ngħidha bl-aktar mod kalm issa fl-età tiegħi u wara li tqajt ma' nies minn kull qasam tal-ħajja u nies ta' statura kbira anke fil-livell internazzjonali, hekk mhux se nibża. Ġifieri jiena nista' naffaċċja tista' semmi il-min trid issemmi u nerġa' ngħidha mhux bik soħat, inkun nippreparajt sewwa. Psikoloġikament jien naf li importanti li inti tqis lilek innifsek id-dinjità tiegħek personali. Inti mhux il-poter. Jiena f'mumenti u din kont nagħllimha lill-istudenti tal-komunikazzjoni. Kont ngħidhom isma' meta inti tiġi biex tintervista persuna, tħallix l-istatura, l-istatus, il-pożizzjoni tagħha xi tkun. Inti għandek il-poter li qed issaqsil dik il-persuna u fuq kollox il-poter li inti persuna. Allora jien jekk trid tifferoċjani ibbulijani. Jew tkessaħ miegħi jew tipprova tumiljani għax imbagħad li m'hemmx ċans. U anke fil-politika barranija bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin kelli niltaqa' ma' figuri qawwijin b'saħħithom. U inti tajt Marija ġej minn tikka jien. Allura se nagħmel. Ġej minn tikka l-net pajjiż. Għandu d-dinjità tiegħu, għandu l-istatus tiegħu huwa pajjiż sovran. Inti persuna daqs din il-persuna ma jfissirx li għalġejja minn pajjiż ta' 400 miljun ruħ, biljun u 200,000 ruħ qed nsemmi għal-Ċina u għal-Russja b'dan każ. Jew ħan iltaqa' ma' Liz Truss għax kienet Ministru tal-Affarijiet Barranin, jew se niltaqa' ma' Çavuşoğlu ta' Turkija, jew ma' Luigi Di Maio, jew ma' Ledrian ta' Franza, jew ma' u minnu ħajkom Haas tal-Ġermanja se jkoll inferiority complex, Le, no. U dik taħdem fuqha. U kif wasalt hemmhekk? X'għamilt mija kien nifsek kif ħedimt fuqha? Mela l-ewwel nett trid tiżgura li ma taqax ħaċċajt. Ġifieri jekk inti se tidħol għal biċċa xogħol, jekk inti se tiltaqa' ma' xi ħadd u se tiddiskuti l-pożizzjoni ta' Malta, inti ipprepara sew, toqgħodx tiffissa x'jiena żgħir, jiena u leħni ma jwassalx. Le, inti dak il-ħin għandek id-dmir li tirrappreżenta lil pajjiżek. Ipprepara sew, ma taqax ħaċċajt. Ġifieri la trid tkun kiesaħ goff u ngħidulhom tix tmorru tsaqqu l-ħass. Jaqqas trid tkun bebbuxu li jirfsuk u qas jindunaw. Ipprepara l-pożizzjoni tiegħek. Argumenta sewwa u m'għandek minn xiex tibża. U di ħaġa li minn dejjem kellek jew kien hemm momenti fi ħassejt dubju. Trid tiksibha, trid taħdem biex tiksibha. Naħseb li mineta pjuttost żagħżugħa għamilt, imma trid tiksibha, ma titwilġ biha ta' jiġifieri trid taħdem u trid tipprepara. Jiġifieri jiena nipprepara ħafna. Jiena jekk għandi laqgħa ma' persuna għalfejn se niddiskutu l-affarijiet, nipprepara l-affarijiet, naqra l-affarijiet, ġifieri mhux sempliċement tipprepara psikoloġikament biex inti ma tiġix intimidit. Dik importanti ħafna u dika jgħiduha il-boxers huwa importanti ħafna għalihom u ġieli kontrajthom ħarsu fajnejn xulxin għaliex jista' jkun li titlef il-logħba qabel il-logħba. Għax tidħol għalija bħala li se titlef. Jekk inti se tidħol li se titlef, jekk inti se tidħol li se tirbaħ żgur u m'għandix għalfejn nitrenja, m'għandix għalfejn ma nżidx il-pace, m'għandix għalfejn. Le, fil-fatt dal-aħħar kont qed nara u inti lilek tinteressak żgur. Il-manifesting jgħidulu li inti f'rasek se tirbaħ, imma jekk ma tipprepara xejn, biex għax inti frasek temmel li se tirbaħ. Allura il-preparazzjoni jiena naħseb waħda mill-affarijiet li tallimt minn missieri din kienet. Immaġinani rrid ngħidlu li se noħroġ mal-Partit Laburista. Ikun id-dar ma jiflaħx għax il-familja kollha marru għal-meeting tal-Partit Nazzjonalista u mort din qed nitkellmu fl-1992. U xi mort għand tal-ħanut li kien laburista għalli jisma' il-papa għalli hemm qiegħed għalli ma jiflaħx. Għalli tal-familja m'hemmx għalfejn ngħidlek fejn marru. Kien is-sibt fil-għaxija għax kienu jagħmlu l-meetings. U tħalt qed patlu jiena
naħseb huma ħadix daqshekk kbira x'kien jaf li tkun diġà ġurnalista, kon diġà editur tal-ġurnal tal-Partit Laburista. Ok, ġviri kienet xi ħaġa li ġiet gradwalment. Kienet ġiet wara 7 snin biex ngħidlek. Għatlu pajjeħ ħanoħroġ għall-isma' issa importanti li tagħmel l-affarijiet sew, importanti li ma tuqqax ħaċċajt in-nies li jafdawk u għamel l-affarijiet sew. U aħna ngħinuk. U jekk kollok bżonn tħallu tfal hawnhekk, aħna ngħinuk. U li mlitni bil-gost għax jiena ma rridx jiena u weġġajthom il-ġenituri tiegħi, jien weġġajthom qabel għax l-għażliet li għamilt. Anke għax kont. Minn kmieni ngħid jien ma rridx nirrikonoxxi li l-nifsi jew biex nirrikonoxxi li għamilt xi ħaġa għax ħadd ieħor qalli li hija tajba li għamilta, irrid nkun iddeċidejta jien. Jekk iddeċidejta jien taf inweġġak għax ngħidlek isma' hekk se nagħmel. Tħoss li għamil dak li għalek missierek meta tħares lura li ma toqqajtx ċajti minn f'dak u votarek. Ma jfissirx li ma għamil żbalji ta' ma jfissirx li ma kienx hemm affarijiet oħra li stajt għamilthom ħafna ħjar. Ma dejjem dak il-kliem dejjem nipprova nżommu. U kien waħda mill-isbaħ naħseb talimiet li tani u niftakru li anku u ma kienx bniedem tal-ġlied, ma kienx bniedem tal-ġlied. Imma kont ninduna li mhux se jħalli l xi ħadd jumiljaħ jew il xi ħadd li jintimiddah. Ġifieri niftakarni darba u kont ftakart fih. Niftakarni bħala editur tal-ġurnal ġieli kelli sitwazzjonijiet ibsin ħafna, ġifieri ġie anke teddit. Pereżempju konna nagħmlu stejjer għax jiena kelli miegħi il dak li llum huwa l-Maġistrat Joe Mifsud. U aħna bħala ġurnalisti ksirna ħafna tradizzjonijiet lokali li pereżempju għamilna investigazzjonijiet dwar l-abort dak iż-żmien qed nitkellmu kmieni fuq id-droga, anke min imexxi droga u anke min juża l-iskrateġ biex jiġib l-eroina Malta, bl-ismijiet kollox. U kellna min ġie għeddidna li tajjarna ġifieri. Imma għax kont nemmen li dik iridu nagħmlu, allura kont lest nagħmilha. Meta tħares lura li il-karriera twila ħafna tiegħek, tqajt ma' ħafna nies differenti ta' statura differenti. X'tallimt fuq l-umanità fuq in-nies? X'hemm simili bejniethom daw in-nies kollha? Jekk tirrispetta lil min għandek quddiemek, jirrispettak lura. Jsiba diffiċli. Jiddiżrispettak. Bast inti tirrispetta lilek innifsek meta tirrispetta l-ħadd ieħor. Pereżempju niftakar darba. Ġi kellimni kriminal. Jien naħseb l-iktar laqa jekk tgħidli f'ħajtek. L-iktar laqa diffiċli li kellek ma' min kienet. Ma' dil persuna li kellha rekord kriminali u tħares lejk tibża. Jiġifieri jien nħares fajnejha dil-persuna. Toħolok sens ta' biża'. Iva. U kien jitkellem bil-mod, jiġifieri la sabbat fuq il-mejda, la hekk biss. Il-preżenza tiegħu. Bil-mod. U kellu ħarsa fuq wiċċu li dak li għandu jagħmel se jagħmlu. Jiġifieri hu mhux se jiddejjaq jagħmlu. Kif ma ddejjaq xi jagħmel bombi lil ħadd ieħor u nassumi kien imdaħħal fi qtil. Ġifieri jekk tgħidli tqajt ma' Prim Ministri, ma' Presidenti, ma' Ministri, ma' nies ta' reputazzjoni kbira u aktar mill-reputazzjoni ta' statura, x'inti kultant iltaqqa ma' nies li huma f'pożizzjonijiet għolja u ta' xid-dinja huma. Għandi anke smijiet frasi ngħidlek bħalissa ħanajda pereżempju jiena ma kienet timpressjonani assolutament xejn l-Istras. Assolutament. Għaliex kienet tidher li kisħa, vojta, li taħseb li xi ħaġa din. Xuftejha tagħmilha hekk qisu dax daħħal il-kelba. Mbagħad tiddobba qara din titrattana hekk. Tlabt li niltaqa' magħha bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin ta' Malta qed niltaqa' mal-Ministru tal-Affarijiet tar-Renju Unit, dik kienet l-aktar ħaġa naturali minħabba li konna kolonja u kienet tgħidli iltaqa' mal-Parliamentary Secretary tiegħi.
U jiena kont battela risposta, jiena diġà ltqajt mal-Parlamentary Secretary tiegħek, jien miegħek irid niltaqa', jekk ma tix iltaqa' miegħi mhux se niġi Londra u ma mortx għax qaluli għamilnilek laqgħat mal-Parlamentary Secretary. Issa tgħidli dika għal-dinjità ta' pajjiżna. Għad-dinja mhux xogħol jew jiena qed ngħidlek ma impressjonatniex di u ma kelli l-ebda gost li rrid niltaqa' magħha. Imma status bi status. X'meta irranġajna biex immorru niltaqgħu ma' Sergej Lavrov, soċi, ma' Lavrov il-tajt, ma' l-tajċ, ma' taħtu, meta arranġajt biex immorru niltaqgħu f'Chengdu ma' Wang Yi, il-Ministru tal-Fred Barren taċ-Ċina, ma' Wang Yi, ma' setaw jgħidu intom tikka fil-Mediterran aħna l-akbar pajjiż fid-dinja dak iż-żmien minn għalija kienet għandhom popolazzjoni ikbar mill-Indja. Ġifieri dawn huma l-affarijiet li naħseb li hija importanti għal pajjiżna. U dik waħda mill-affarijiet li tinkwetani li aħna ikonna taħlita ta' superiority complex laqwa fid-dinja, laqwa fl-Ewropa, laqwa f'kollox. U ħafna drabi paroli fil-vojt. Għal-narċisizmu, mhux hekk meta inti tipprova tagħmel nifsek kbira xi vedet tħoss li m'intix kbir. U jimmina xejn, jiena nela beżan li jgħidu li jiddettaw li nagħmel. Le. La għandek tkun superiority complex stupida vojta. Aħdem, naħseb li dal-pajjiż għamel ħafna affarijiet meta toqgħod qis li aħna 6 blatiet jew 7 blatiet ma nafx kemm se noqogħdu minnhom ma' Malta, Għawdex, Kammuna u l-Gżejjer u Filfla u Kammunet, jiġifieri. Għamilna affarijiet u jiġifieri meta toqgħod qis aħna minn fejn tlaqna u x'aħna u x'għandna. Meta tħajjes lura xi ħaġa li għalmitek, forsi żball li għamilt jew xi ħaġa jiddispjaċik li għamilt li tgħid tisma' minn dik, jiena kbirt u tallimt. Jiena waħda mill-affarijiet li ddispjaċini li għamilt għalkemm meta għamilta kont nemmen fiha kienet il-kwistjoni tal-istipendi. Meta fl-ewwel esperjenza tiegħi ministerjali bil-1996 u l-1998 edna li se nbidlu s-sistema tal-istipendi li nofsu ikun jibqa' jingħata stipendju u nofs liħor ikun b'self li tibda tħallas lura meta tibda taqla l-flus biex tagħmel tajbek. Ridna nagħmluha biex nagħmluha sostenibbli u jien fil-fema tiegħi kienet anke biex indaħlu sens ta' responsabilità fost l-istudenti li l-flus ma jaqgħux mis-sema u mhux se tibda d-dinja tax-xogħol diġà qisek imdorri bl-istipendju li tajt isma' jiena Għax ħaqni. U ngħid waqt li nifhem għalla u kont nemmen f'din il-bidla la fil-programm elettorali ma kienx ma mesniex għamilta. Għaliex inti ksirt weda. Għal inti jekk inti tajt kelma li se tagħmel hekk u dik mesni ma miltix. Jiġri dak huwa tantu veru meta mbagħad l-aħħar ħadd pożizzjoni li l-ebda partit politiku ma kellu fil-programm elettorali tiegħu li jibda li dwar l-abort. Tagħmiliex dik. Jekk għandek tagħmilha temmen Daħħala fil-manifest qabel. Jew daħħala fil-manifest qabel, jew tagħmel referendum dwarha. Għalhekk jiena ħassejtni waħda mill-aktar momenti sbieħ f'ħajti kienet il-moviment favur il-dritt tad-divorzju. Għaliex kien moviment nazzjonali, bis-serjetà kien moviment nazzjonali, fejn kien hemm membri parlamentari miż-żewġ naħat, kien hemm jiena u kien hemm Ġeffri min-naħa l-oħra, Ġeffri Pulicino min-naħa l-oħra, u bnejna kampanja fejn hemmhekk inti laqgħet tiddaħħal xi ħaġa bħal dik, irid ikollok mandat. Il-mandat irid jiġi jew mir-referendum jew jiġi mill-programm elettorali. U dik kienet xi ħaġa sodisfaċenti għaliex kienet xi ħaġa umana u dejjem ridna noqogħdu attenti li ma tkunx kampanja mibnija jew kontra l-Knisja, jew kontra l-Konservattivi, jew kontra favur li tagħti tieni ċans lil min żwieġru tfarraklu u forsi jista' jerġa' jibda ħajtu mill-ġdid. Imma tal-oħra dika qed le, dika mill-żball dak iż-żmien. Jiena narak u anke meta niltaqgħu nħossni li inti bniedem intelligenti ħafna u kreattiv ħafna. U bħalma tinti wkoll ribellus jekk il-kelma mhux. U tqabilna wkoll li s-sistema edukattiva hija skaduta. Inti li għandek din l-esperjenza kollha fl-edukazzjoni, minn tifel ta' għalliem għal Ministru tal-Edukazzjoni għal snin twal. Għalfej is-sistema edukattiva f'Malta
Hija skaduta. L-ewlet ma nasibx li hija skaduta f'Malta biss. Waħda mill-akbar problemi tal-edukazzjoni formali hi li timxi wara r-realtà. Ġifieri l-ewwel tinbidel id-dinja u tkompli tinbidel id-dinja u tinbidel b'saħħa kbira. ċerta riċerka turi li l-bidliet fl-edukazzjoni meta tqabbilhom mal-bidliet fid-dinja, ġifieri fid-dinja soċjali, fid-dinja tax-xogħol, fid-dinja teknoloġika, qisu xi 7 snin ilu kienet 1:5. Jiġifieri jekk id-dinja tinbidel brata ta' 5 kilometri fis-siegħa, il-bidla fis-sistema edukattiva kilometru fis-siegħa timxi u kważi ma tistax tkun mod ieħor. U din ngħidha mhux bi skuża. Jiġifieri għax jiena jekk tgħidli kemm xtaqt tbiddel affarijiet nagħmellek lista sħiħa twila. Mbagħad tgħidli kemm irnexxilek tbiddel il-lista ma tkunx twila xejn. Tkun wis qasira. X'inhi raġuni? Għaliex is-sistema edukattiva hija parti minsuġa totalment mad-dinja, kompletament. L-Afrikani għandhom qawl sabiħ ħafna li jgħidulek teduka it-tfal, jedukaw it-tfal ir-raħal sħiħ. Ir-raħal sħiħ xi fisser? F'soċjetà tradizzjonali huwa r-raħal. U hemm in-nanna, u hemm in-nannu, u hemm il-kuġini, u hemm l-aħwa żgħar, u hemm l-aħwa l-kbar, u hemm l-oħrajn, u hemm il-barranin, jiġifieri dak li mhumiex tal-familja diretta. Issa, jekk inti taħseb li bħala Ministru tal-Edukazzjoni, u kien hemm żmien li kelli dik l-illużjoni, li jekk inti tbiddel ċerti affarijiet, b'daqshekk qed tbiddel is-sistema edukattiva, iva qed tbiddel xi aspetti tas-sistema edukattiva, imma l-edukazzjoni l-ewwel nett hija maħsuba. Li anke meta taħdem l-aħjar, skola, klassi, xiġri mill-8 ta' filgħodu sa' sa'tejn, anke jekk dik taħdem tajjeb ħafna, tista' l-aktar tbiddillek terz tal-persuna, teffettwa terz tal-persuna, iż-żewġ terzi l-oħra ġejjin mill-familja, ġejjin mis-soċjetà, illum ġejjin mill-social media, illum hemm ċans li tfal qattaw ħin f'kuntatt ma' apparat teknoloġiku aktar milli ma' persuna. U allura inti biex tbiddel l-esperjenza edukattiva trid tara kif tagħmel u tbiddel l-affarijiet kollha. Jista' jkun għax iktar effukata fuq l-arfien minn flok fuq il-ħiliet u fuq l-attitudni, l-edukazzjoni, għax jekk inti qed tipprepara tfal għall-ħajja, jekk qed tiffoka fuq ħiliet u attitudni, hemm ċans li ħadd tkun qed tippreparahom anke l-affarijiet li ħajġu 5 snin oħra jekk aħna ma nafux x'inhuma. Ma forsi għadna din nagħlmu. Le aħna l-ġara, aħna l-ġara jekk wieħed jipprova jifhem. Mela aħna ewritna sistema kolonjali Ingliża. U ejja niftakru li l-edukazzjoni kważi l-istruttura dominanti li għadha llum hi l-edukazzjoni li kien organizza Bismarck wara li il-Prussjani għalaw xeba minant Napoleon. U d-differenza kienet li Franza kella skejjel jgħalmu li s-soldati ikunu patriottiċi u jmutu għal pajjiżhom. Il-Prussja ma kellix. Imbagħad bniet din is-sistema. U bniet din is-sistema li fil-skejl primarji jmorru s-soldati li ħajmorru immutulna mhux it-tfal tal-mexxejja ta' fuq, dawk ma jmorrux, dawk joqogħdu fil-belt kapitali jgħidu lill-oħrajn imutu għalihom. Imbagħad skola sekondarja l-uffiċjali u ta' fuq il-brigadiera u l-ġenerali. Allura għandek sistema ġerarkika, għandek sistema bl-uniformi, għandek sistema li hija l-skola organizzata bħala barracks militari, għandek li timxi wara xulxin, għandek il-timetable, għandek x'tagħmel fit-8, x'tagħmel fit-9, x'tagħmel fit-11. Jiġifieri għalkemm inbidlu affarijiet minn dik is-sistema, l-għadam tas-sistema, l-iskeletru tas-sistema għada dik. Jiġifieri jien naf għamilna make-up, għamilna libbisna daqsxejn b'mod differenti, biddilna ċerti affarijiet, imma id-DNA u l-għadam għadu ta' sistema ta' seklu 18-19 f'dinja ta' seklu 21. U speċjalment iktar mbagħad
aktar law. Jiena f'wieħed mill-artikli minn għalija s-sena li għaddiet kontet li l-iskejjel huma fortizza li sommu barra r-realtà. Dik speċjalment dwar kif tintuża social media, l-artificial intelligence, illum. Jiġifieri jekk b'xi mod jew ieħor, inti biex tajn il-bidliet fis-sistema edukattiva u ma tibqax 1 kilometer per hour u barra 5. Jien nemmen li trid tipprova kemm jista' jkun tneħħi dawn is-swar, tneħħi dawk is-swar biex kemm jista' jkun il-momentum ta' barra jeffettwa anke il-momentum. Resistenza fejda, xisu, di xi ħaġa ma titkellem ma' nies jew li jaħdmu fl-industrija jew jimpjegaw in-nies jew nies. Kulħadd jaqbel fuq hija ċara Imma ma nagħmlux biżejjed sforz kollettiv nazzjonali li r-responsabilità għall-edukazzjoni ta' awliedna u taż-żagħżugħ tal-persuni tagħna x'illum meta nitkellmu fuq edukazzjoni m'għaddix il-mod tradizzjonali li f'ħajtek għandek fażi fejn teduka ruħek, u mbagħad għandek fażi fejn taħdem, u mbagħad għandek fażi fejn tirtira. Illum nibqgħu nitgħallmu il-ħin kollu tul ħajjitna kollha jekk irridu nibqgħu ħajjin. Tibqa' evolvi bil-forsi. Issa aħna għandna tendenza, xorta għandna din it-tendenza li r-responsabilità tal-edukazzjoni mhux tal-iskolarizzazzjoni, ir-responsabilità tal-edukazzjoni hija tal-ġenitur aw hija tal-għalliema. Xiġri hemmhekk. U issa iktar u iktar hemm it-tendenza li l-ġenituri jkunu jaħdmu 2 jew jaħdem il-wieħed għax ikunu single. Ma tantx għattaw ħin ma' tfal. Jiġifieri ir-raħal li semmejna fil-proverbju Afrikan li llum huwa diffiċli ħafna ġibu flimkien għax għandek soċjetà imkisra, għandek il-firdiet fil-familja, għandek soċjetà polarizzata, għandek. Ma jista' jkun ukoll li il-barracks li qed issemmi inti huma stess għalqu barra ġenituri. Iva, issa dik. Meta tara jinnaf jiena nagħmel talk ġol iskejjel u tmur ġo skejjel fejn jinsistu li ċertu talks isiru fil-ħodu. U le, dik hemmhekk, Benzej tkun fil-ħodu, ma kif Matthew, waħda mill-iktar ħoloq dajfa tas-sistema tagħna hija r-relazzjoni bejn l-iskola u l-familja. Issa dik diġà r-realtà hija komplikata llum, imma tagħmilx iżjed diffiċli. Allura trid tbiddel il-mod ta' kif tħares lejn il-familja u jekk trida il-familja tkun alleata tiegħek. U jekk ma tkunx alleata tiegħek il-familja ftit tista' tagħmel bidliet fis-sistema edukattiva u fl-esperjenza edukattiva, qed tagħmel affarijiet diffiċli għalik. Issa, biex ngħidu kollox, meta jiena sirt responsabbli fil-Partit Laburista għall-edukazzjoni, ġifieri qed nitkellmu fl-1992. L-ewwel priorità li tajt lili mhux kif se nbiddel is-sistema edukattiva u x'se nagħmlu fis-sistema edukattiva. Kont naħseb ħafna fuqha u kont nitkellem fuqha, imma l-akbar xogħol hemmhekk irid isiru biex jitfejqu il-feriti ta' snin 80. Ġifieri jien dak ix-xogħol ma jidirx u xogħol li ħdimt ħafna fuqu biex għax inti biex tiġi avdat li se tagħmel bidliet, l-ewwel trid tiġi avdat inti. Issa jekk inti għandek il-fama ta' partit politiku li ġġilit mal-għalliema li għalaqtom barra, kellhom jagħmlu strikes twal, kien hemm il-ferit u din insemmija b'rispett. Ġifieri meta inti għandek il-Ministru Agata Barbara, mara twajba, mara feroċi, mara li x'taqbad tajt il-metodi tagħha u kif il-manjeri tagħha kienu raff, ġifieri jiena smajt ċerti stejjer li kieku tgħidhom qas ngħidhom hawnhekk għax kienet mdawrija f'dinja tal-irġiel li kellha tkun iebsa. Għax anke jekk tara ritratti tagħha meta kienet iżgħar, għandha ċerta ħlewwa f'wiċċha li mbagħad ma baqgħux hemm kienet għax ħabtet mar-realtà. Imma dik taħseb li għal ġid tal-istudenti għandek tajjar lit-teachers. Kienet temmina. Imma kienet mur tajjar lit-teachers, issa fġieħ id-dinja. Kif se tajjar issa jkollok aptit, jinnaf, ikolli aptit najrek, Matt. Imma jekk jien irrid il-kollaborazzjoni tiegħek għandi najrek jew kif ħan ibridġjaw ma dall-antipatku rrid nara kif se naħdem. Jew ma dan li jiena naħseb li mhux jixtieq il-ġid bħali ta' tfal. Allura mbagħad kien hemm il-kwistjoni tal-scale tal-Knisja, il-relazzjoni MUT, MLP.
dak kelli naħdem ħafna fuqhom bil-kwiet, flaqat one-to-one, mal-Ġiżwiti u ma' dit reliġjużi differenti u mordniet reliġjużi differenti u mal-MUT nibni relazzjoni personali biex ara. Naħseb tista' tafda dan. Imma dik ma ġibiex bid-bissim u allura l-ewwel parti tiegħi kelli naqatta ħafna ħin infejja il-feriti qabel nibda niġri. Allura għamilt ħafna xogħol ta' kemm ukoll ikun hemm egos fejn jidħol il-ġid ta' tfal kollu jisu li inti kellek tinvesti tant ħin biex taqqaddaw l-affarijiet u daw in-nies flimkien. Imma wkoll Matthew mbagħad fejn huwa aktar diffiċli biex inti taħdem fost il-ġenituri biex iġibu rispett lejn it-teachers u mhux jarawhom ara dawk li baqgħu strajk barra u aħna morna wara l-gate, morna najruhom, għandhom il-vaganzi twal, ma jaħdmux. Ġifieri trid jekk ma ġibx dawn il-forzi kollha flimkien u r-responsabilità anke tas-soċjetà u r-responsabilità anke ta' min iħaddem. Għaliex għandna ħafna bravi li ħadmu jgħidu għax is-sistema edukattiva ma tippreparax biżejjed għad-dinja tax-xogħol, issa is-sistema edukattiva trid tipprepara d-dinja tax-xogħol, imma mhux għad-dinja tax-xogħol biss. Mhijiex sempliċement taħriġ kif tagħmel biċċa xogħol, trid tagħmilha dik għax nemmen li trid tagħmilha. Ma parti minn hekk trid tiżviluppa l-persuna, l-intelligenza, l-mistoqsijiet u din li kont qed tgħid inti. Ġifieri jiena kont qed nirrakkuntalek l-esperjenza pożittiva li kelli fl-Istati Uniti, fejn dak li tallimt propju 30 sena ilu f'Lulju. Għaddu jozzallum, għax jiena ma tallimx mikrofon kif jaħdem, ma tallimx kamera ta' televiżjoni kif taħdem, tallimt inħaddimhom. Allura, provajt nifhem it-teknoloġija biex inkun nista' inħaddimhom. Allura, jekk titgħallem il-metodu ta' kif titgħallem, ġifieri jiena nħoss li waħda mill-ikbar affarijiet li għandna nitgħallmu u kif nitgħallmu. U l-attitudni li nkompli nitgħallem. U issaqsi l-mistoqsija. Jiġifieri, jekk inti trid titgħallem xi ħaġa, qajt li ma tafix. Jekk inti tafa kif se titgħallimha. Issa waħda mill-ikbar traġedji tas-sistema edukattiva tagħna li m'hemmx ħin għall-edukazzjoni. Ġifieri jiena nista' ngħid bħala edukatur. Min jaf l-aktar momenti fejn għamil ġid naħseb jien mhux fil-momenti formali fejn qed nagħti lecture, nittama li hemmhekk wassalt messaġġi u ħsibijiet u metodu wkoll. Imma l-iktar tiltaqa' ma' xaħat fil-korritur, jgħidlek isma' għandi din diffikultà jew għandi din niddiskutuha ftit jew imma aħna u din mbagħad wassalna għal diskussjoni toħra. Jekk jiena qiegħed fil-klassi, għandi tant tfal, irrid ġej l-eżami, xi darba ġej l-eżami, għandi sillabu, rrid illaħħu. U għandi tifel, jew li jdejh, miż din kif inhi. Issa toqgħodx issaqsini għax qed titellifni l-ħin. Ġifieri jekk aħna l-edukazzjoni huwa telf ta' ħin, jiġifieri qed nifhimha lil dik it-teacher, ġifieri meta trid tbiddel, trid tara li s-sillabu għandu jkun is-sillabu estensiv b'dak il-mod, il-kurrikulu għandu jkun hekk, l-eżami, il-metodu tal-eżami, din l-fissazzjoni tagħna li biex tkun xi ħaġa serja trid teżamina b'mod tradizzjonali. Issa jiena nemmen, u di waħda mill-affarijiet li kienet ixxukjatni. Naħseb għal xi 5 snin ilu saqsejt mistoqsija li l-nifsi. U għedt, ara, aħna jekk ikolli nanalizza 40 sena ta' dokumenti dwar l-edukazzjoni f'Malta. Isu mill-1947, zid magħhom 70 sena. Mhux 40 sena, zid magħhom 70 sena. Il-kelma ghost, il-kelma lob, il-kelma ferħ, ħansiba imkien ma tsiba, imkien. Ġifieri il-ferħ li titgħallem, il-ghost li titgħallem, imkien. Fatti naraw differenza, eżempju bħal Happy School ta' Għawdex tal-Elio Spiteri kemm it-tfal u anke l-għalliema l-ambjent huwa differenti ħafna. Issa jiena nemmen li nistgħu norbtu flimkien li tieħu gost titgħallem bis-serjetà. It-tnejn trid, jiġifieri jiena ma nemmenx jien kelli l-esperjenza kemm kelli 25 sena li immur f'ċentru edukattiv sperimentali fejn dan kien mill-bidu
Ettajt isma ħansawar il-ġurnata tiegħi illum kif irrid. Ġifieri jien naf il-vantaġġi u żbuħija ta' sitwazzjoni bħal dik, imma naf anke l-limiti tagħha. Ġifieri inti trid tnejn. U kif se taħdem biex iġib dawn il-bidliet kollha? Kultant naħseb jiena huma x'naħseb jiena tajjeb, kultant huma bidliet żgħar, naf kultant nistaqsim li nnifsi għalfejn l-eżami jekk ħadd ikkopja, jekk ħadd taħdem bħala grupp ħadd tiġi penalizzat. Meta fil-verità u għalhekk nifhem ftit li min ħaddem għax inti titgħallem kollox kif għalmuk, jiġifieri inti jekk qed tagħmel il-mezz, jekk il-working mhuwiex li għalmuk anke kif taħseb, ħadd tiġi penalizzat għal-lavorja wasalt tal-istess konklużjoni. Jekk inti iddiskutejt ir-risposta ma' sieħbek, hemmhekk ħadd tiġi penalizzat. Però mbagħad meta tiġi biex taħdem, nistennew li nies jagħmlu ġotin. Mela, Matthew, hemmhekk fejn inti għandek raġun li aħna qisu l-iktar ħila importanti li niżviluppaw fis-sistema edukattiva tagħna hi l-ħila li tiftakar. Il-ħila li tiftakar bl-amment. Mentri inti fil-fatt hija il-ħila li taħseb, il-ħila li tanalizza, il-ħila li tikkritika u l-ħila li tibni. U jiena lek nemmen li l-erba kolonni prinċipali ta' sistema edukattiva i il-ħila li issir taf. Il-ħila li kapaċi tagħmel dak li ssir taf, il-ħila li inti tkun int u l-ħila li tgħix ma' oħrajn. Jiena lija dawn l-erba jiġbru l-kieku l-aqwa esperjenza edukattiva. Ma jekk nidħlu ġo skola kemm minnhom minn daw, fehmt anke kif in il-pożizzjoni tad-desk. Li inti għazwaħ. Konna militari, konna ngħidu l-istorja tal-barracks militari qabel. Issa tgħid li bravo qed tgħid dal-affarijiet kollha, f'dak is-snin kollha, x'għamilt fuq hekk? Inti timbotta. Il-sistema edukattiva ara jien tallimt u din tweġġak u tumiljak. U tumiljak b'żewġ modi, kemm li tagħmlek umli u kemm tumiljak għax inti tkun kemm inti bravu x'beħsibek tagħmel. Waħdek ftit tista' tagħmel. Waħdek ftit. U din l-idea li għax inti għandek il-poter tista' tagħmel ħafna. U ma rridix tinftiem bħala skuża. Għax jiena m'għandix tinftiem bħala skuża. Għandha tinftiem bħala il-limitu tal-poter. Imma jista' jkun tara kif dak il-limitu testendih u ma jibqax daqshekk limitazzjoni fuq. Imma inti trid taħdem mal-ġenituri, trid taħdem mal-għalliema, trid taħdem mal-union tal-għalliema. Trid biddel mentalità. Jiena mhux l darba li kont inkun qed nagħmel diskorsi l-ewwel hemm u jien naf pereżempju għamilt l-istitut għall-edukazzjoni, għall-iżvilupp professjonali tal-għalliema, għaliex ngħidha xogħol tal-ġen. Ngħidha kif inhi ma kontx kuntent bil-Fakultà tal-Edukazzjoni tal-Università, kollegi tiegħi żgur ma jeħdux gost li ngħid dan id-diskors, imma għalhekk għamilt bħalma tagħmel bypass għax għandek blokkiġ ċimkien u kellna blokkiġ hemmhekk. U mhux l darba li ġew xi teachers jgħidu jew inti li nkollu tgħidilna li rridu nitgħallmu, mela kemm se ndumu nitgħallmu. Ma l-edukatur jgħidlek Ekku. U mbagħad għandna sfidi enormi. Mela aħna għażilna li ħajkonna l-inklużjoni li t-tfal jitgħallmu flimkien b'abiltajiet differenti u b'kundizzjonijiet differenti. Tinstema sabiħa u jien nemmen fiha. Imma dik tfisser li trid tagħmel li jrid ikollok skejjel u jrid ikollok klassijiet u jrid ikollok pedagoġija, ġifieri metodi ta' tagħlim li ma jistax ikun tradizzjonali. Ġifieri jekk jiena fl-istess klassi qed ngħid isma' dak it-tifel bl-awtiżmu rridu fil-klassi. Faċli tajda. Issa kif se tkun fil-klassi, pereżempju jindik waħda mill-affarijiet li kont ngħid lil ċerti nies oqgħdu attenti meta tattakkaw it-teachers li ma jridux l-inklużjoni. L-ideoloġija tal-inklużjoni hija sabiħa ħafna. Il-prattika tagħha hija diffiċli. Issa inti biex tagħmilha trid tkun imħarreġ kif se tgħin lil dawn it-tfal. Il-klassi trid tkun magħmula b'mod li tilqa' l dawn it-tfal. Jiena mbagħad kont tallimt li s-sistema tad-dawl, il-kuluri,
id-disin tal-madum, Il-font. l-istorbju fil-klassi, il-rieħa, dan kollox jeffettwa l-tifel li jumbat jista' jisferra Tantrum, kompletament mhux u jkoll. U l-inklużjoni tfisser li l-ħin kollu jkun fil-klassi jew ikun hemm faċilità fl-iskola fejn tista' tmur, hemm l-ambjent, hemm l-apparat, hemm il-nies imħarġa biex jagħmlu hekk. Jiġifieri ma nistgħu sempliċement nagħmlu dokumenti sbieħ imma mbagħad ma tbiddilx ir-realtà anke materjali biex tagħmilha u f'dawn l-affarijiet għad fadlilna ħafna x'nagħmlu. Jien ħobb nkun kemm jista' jkun prattiku. Il-ġenituri li qed jismawna li s-sistema edukattiva kif inhi u onestament niddubita li ħadd inbidel f'qasir żmien. Jiena bħala ġenitur fuq ix għandi niffoka barra mill-iskola biex it-tfal tiegħi ikollhom il-ħiliet li hemm bżonn biex ikunu iktar kuntenti u anka ikunu lesti għat-tibdiliet li ġejjin. Ġbina f'moħħi għandi eżempju. Sistema edukattiva li ħafna drabi u di forsi teachers ma jgħidux biex jirbija laqqas imma kultant nara l-ironija li jiena nagħlmek da suġġett mhux qed jirnexxieli nagħlmek da suġġett. Allura ejja għandi flaxija ħankompli nipprova nagħlmek l-istess suġġett bl-istess metodoloġija u kultant għad l-istess teacher, stejt tal-inqas bdilt il-mod. Minflok nibqa' nafas fuq l-istess sistema. Jiena li għandi tifel li naf li ħajikber f'soċjetà fejn l-AI qiegħda fostna. Jiġifieri l-ammont ta' xogħlijiet li jaf jintilfu, l-ammont ta' xogħlijiet li jaf jiżdiedu u jitwieldu li aħna qasbis nistgħu nimmaġinawhom illum hija kbira. X'ħiliet għandi nagħmlu u anka forsi modi kif nista' nagħmlu dal-ħiliet. Kif qed tajt Matthew, ġifieri inti biex aħna nbidlu s-sistema edukattiva trid tbiddel x'tgħallem. Trid tbiddel kif tgħallem. Trid tbiddel kif titgħallem. Trid tbiddel kif tevalwa dak li tgħallimt għaliex insibt. Waħda mill-affarijiet li kont naħseb li jiena kont bravo ħafna anke fl-1996. Fl-1996, waħda mill-opportunitajiet li għamilt jien biddilna s-sillabu, Ġifieri għamilna biċċa xogħol li biddilna s-sillabu. Ħallini laħat xokk tal-ġen. Sentejn wara li biddilna s-sillabu nkun indur fi klassi u t-teacher ma kienx jaf li biddilna s-sillabu. Ġifieri inti jista' jkun li ħadd deċiżjoni fil-Ministeru u immaġina f'Malta trid sentejn biex tivvjaġġa lejn klassi u x'intmur fil-klassi ssib li dan qasjaf l-inbidlet taħseb wara kemm biddel allura x'kienet jgħallem. U mbagħad id-diffiċli trid tbiddel l-evalwazzjoni. Jiġifieri jiena sibt li jekk inti tbiddel il-kodba u jekk ma tbiddilx il-kodba ma tbiddilx is-sillabu. Għax jekk inti qed tgħallem skont il-ktieb, qed tgħallem skont il-ktieb. Jekk inti biddilt is-sillabu u ma biddilx kif tiġi eżaminat, se tibqa' tgħallem għal kif tiġi eżaminat. U allura trid tbiddel dawk l-affarijiet. Jiġifieri trid taħdem fuq dawn il-livelli kollha. Il-ġenituri x'jistgħu jagħmlu? Il-ġenituri li jistgħu jagħmlu naf li diffiċli imma jridu jagħmluha. Iridu jkunu daqsxejn responsabbli tal-tfal tagħhom. Jiġifieri il-ftit ħin li għandna ma' tfal, nippruvaw nqattaw b'mod li l-tfal inkellmuhom, importanti ħafna li nkellmuhom l-tfal, nirrakkontawlhom, nisimgħu x'qed jgħidu, jekk jinbena ħajt dik l-ħaġa. Aħjar tiġġieled ma' tfal u jiġġieldu lura u qed tkellimhom u qed tirrakkuntalhom. Jiena nsib li jieħdu kost ħafna tirrakkuntalhom. U għax imbagħad ittihom il-ħin li jisimgħu, jiġifieri it-tfal għandhom bżonn dak it-tip ta' emozzjoni li inti qed tirrispetthom, imma jiġifieri trid tirrispetthom mhux ta' parsi u t-tfal jindunaw jekk tirrispetthom xi jew le. Jindunaw. Ġifieri daqskemm jindunaw jekk tħobbhom xi jew le, jew jekk intix tismagħhom jew le, għax ħafna drabi tkun qed tħares lejhom, jindunaw li għajnejk aqqas huma hemm li inti qed taħseb xi ħaġa oħra u Marija dan kif tieħodli kemm qed joħodli ħin u jiena maġġel u rrid illaħħaq u rrid nagħmel hekk. Jiġifieri il-problemi ta' ħajja maġla. Il-problemi ta' ħajja maġla hija problema. Imma u li jekk għandna ftit flus, nippruvaw li dawk il-flus nużawhom tajjeb ma' tfal, jiġifieri inti da tfal. Jekk pereżempju tajt it-teknoloġija qiegħda hemm biex toħodli posti u ma jqattaw sigħat,
Jilabu l-PlayStation, jew jilabu l-video games, jew hekk. Imma dakka tajjeb hekk. U pereżempju kieku ssib ftit ħin u fil-ftit kampanja li baqalna, naf li ftit kampanja baqalna, imma qas il-ftit kampanja li baqalna ma ngawdu. Jew waħda mill-aktar affarijiet li tixxukjani anke llum. Jiena inħobb immur ma' n-neputija tiegħi ta' 8 snin il-playground li għandna ħdejna. U nilagħbu l-ballun u ma tantx għadni nifraħ bħala qabel ovvjament, imma u ġelni nilab. Marija ma narax tfal Maltin. Jiġifieri issa all right jiena ngħix is-swieqi u hemm ħafna hemmhekk minn nazzjonalitajiet differenti. Imma Maltin hemm ukoll. Allura ma jsibux ħin jiġu mat-tfal tagħhom jilagħbu. Kif qed il-kampanja jekk kieku pereżempju nsibu ftit ħin noħduhom mużew. Jew pereżempju hemm kunċert. Kif nistgħu nippretendu dawn jekk aħna stess ma mmorrux. Issa meta qed ngħid aħna stess bħala teachers u bħala ġenituri, kif se ndaħlu jiena Matthew din ngħidha bl-akbar ċert li għandi raġun minnha meta ngħidha. Jien fost dawk it-teachers l-aktar influenzawni kien hemm min qatt mallimni. U jiġu fil-free lesson. Għax kif ikunu magħna u nsemmih minn hawn Dr. Paul Haywood. Nsemmih minn hawn jien. Kien jiġi, tafx kien jagħmel dalla kien joqgħod jippritkalna x'għandna nagħmlu u x'għandna. Kien jipprattika dak li hemm fih. X'jagħmel? Joħroġ ktieb u jaqralna short story. U tant kien jaqra passjoni u tant kien jaqra b'mod li kien jispirana. Ġifieri jiena waħda mill-affarijiet li kultant nieħu gost għax jiena għallimt 3 snin De La Salle, Form 4, Form 5 u Form 6 li kienet xi ħaġa kienet esperjenza interessanti. Tlajt magħhom qed nifhmek sew? Tlajt magħhom u fl-istess ħin wara li għamilt esperjenza kważi anarkika sqallija ta' ċentru edukattiv sperimentali, u mbagħad ġejt f'sistema riġida fejn kollox huwa tafil tal-brothers, kollox kif koordinati u kollox. U kienet esperjenza interessanti li ngħaddi minn żewġ dinji daqshekk. Imma għadni nieħu gost li pereżempju jiġi xi ħadd fuqi ma jgħidlix isma' kont għallimtna xi ħaġa li mbagħad ħarġet fl-eżami u bis-saħħatek ġibt grade 1 ta' ħadd qatt ma qalli hekk minkejja li nieħu gost ngħid li kienu jmorru tajjeb it-tfal anke għax kienu intelligenti huma u aħna konna nistimulawhom. Imma li nieħu gost li xi ħadd jiġi isma' taf li daħħalt li l-gost tal-poeżija għax għal-mod kif kont tiddiskutija magħna kont tagħmilha xi ħaġa dik tagħtini sodisfazzjon kbir. Għax hija xi ħaġa mbagħad li tdaħħalha bħala drawwa f'ħajtek, mhux Marija ġie l-eżami. Jiena ħafna drabi u din hija pruvata anke b'ħafna riċerka li ħafna mit-tagħlim indiġestjoni indiġestjoni ta' informazzjoni, bulimja naħseb, bulimja akademika. Intuhom indiġestjoni kbira. Li ftit xhur wara, inti nsejt. Ġifieri dak mhumiex jekk ma xortija tajba jaqalawha fuq il-karta tal-eżami. Ekku. Jekk jaqalawha qabel. Mbagħad hemmhekk fejn jibblenkjaw ma jkunux kapaċi. Imma il-diffikultà u l-isfida li għandna hi li ngħinu lil xulxin, jiġifieri ma nistgħux sezzjoni iddur kontra sezzjoni oħra għax nagħmlu aktar diffiċli, jiġifieri jridu jaħdmu flimkien. Easier said than done, aħna nagħmluha ċara għax aħna nafu anke diffikultà fl-istess familja u diffikultà anke fl-istess koppja. Aħseb para ġib flimkien il-ġenituri, l-edukaturi, soċjetà sħiħa, dawk li ħadmu, l-unions. Imma kemm meta jirnexxilna nimxu millimetru flimkien, huwa ħafna aktar dak il-millimetru mill-kilometru ta' retorika u ta' paroli li ngħidu. Aħna verifikaw aħna kollha ġemet tfal ħajsiru adulti u dawn l-adulti ħajmexxu l-soċjetà tagħna għadha pitada. U aħna mhux dik biss għandna, aħna f'pajjiżna mhux l-iżvilupp tal-ħiliet tagħna, aħna kieku ma kenniex in-nies tagħna li jemmnu f'dan l-affarijiet u kienu kapaċi. Kieku minn dawn l-gżejjer kif għamilna jien naħseb huma l-aktar gżejjer avanzati li hawn fil-Mediterran u l-Nazzjonijiet Magħquda poġġina fil-klassifika tal-aktar pajjiżi avanzati, jiġifieri meta toqgħod qis kemm ngħixu u affarijiet oħra u l-livell ta' għajxien. Issa m'għandniex nuqqasijiet u l-Marija kemm għandna nuqqasijiet u m'għandniex eżaġerazzjonijiet u ma rridux naħsbu daqsxejn x'ġej u ma nibqgħux ngħixu bil-ġurnata. Imma jiġifieri dis-sena niċċelebraw 60 sena mill-indipendenza. Ara f'60 sena, jien naħseb li dawn kienu l-aħjar 60 sena
minn 8,000 li ġew in-nies jgħixu tal-Gżejjer. Ġifieri dan meta nagħmluhom flimkien jiġu l-aħħar 10 minuti ta' ġifieri f'10 minuti għamilna affarijiet fiġna u f'tajjar għamilna u frajjeċ għamilna, imma għamilna affarijiet fejn bnejna dan il-pajjiż u aħna bnejnieh għax min kien jaħkimna qabel kien jużana għal raġunijiet tiegħu biċċa kbira militari strateġiċi. Nixtieq nagħlqu billi taqsam miegħi accomplishment li qed tħares lura li daw is-snin kollha li kont ta' servizz għal nies ta' madwarek tgħid dik jiena gburi biha. Għamilt xi ħaġa li jiena gburi biha. Waħda mill-affarijiet jien naħseb li ġibna fil-iskejjel tan-nofs u fl-iskejjel sekondarji il-bniet u s-subien ikunu flimkien. Din xi ħaġa kbira. Ma niftakar meta is-suġġerejn kien hawn min qal la tispiċċa d-dinja u min jaf kemm se jkun hawn rapes u min jaf kemm kienu se jitwildu. Niftakar għax jien kont nagħlem ġo Kowed għax kont ġo skola privata u kienu jqabduni l-iskejjer tal-Knisja tal-Istat biex imur inserraħ moħħ it-teachers li mhux ħajkemm ħafna sess fit-toilets. Dik waħda. Ħaġa oħra iż-żmien li għamilt bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin naħseb wassaltu l-messaġġ anke f'pajjiżi oħra u kienu gburi biha din li naħdmu flimkien toqdux tistmawna ta' inferjuri għax aħna żgħar għaliex hemm bullying fil-relazzjonijiet internazzjonali ħafna aktar perikolus mill-bullying fl-iskejjel. Issa aħna kemm inqisu li l-bullying huwa taħsara u perikolus. Imma fil-relazzjonijiet internazzjonali għandek it-tanki tal-gwerra, għandek il-missili, għandek l-aeroplani u dak il-messaġġ wassaltu u kienu jafu. U kont gburi li kien hemm min kien jajjarni biha u jgħidu sma dan x'jaħseb li. Professor Alvarez Bartolo, grazzi tal-ħin tiegħek. Thank you.